Il-GRTU u l-Komunità Kummerċjali ta' Triq il-Merkanti esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għall-arranġament li ntlaħaq mal-bejja tal-Monti. Ftehim li permess tiegħu madwar nofs il-bejja tal-Monti aċċettaw kumpens ta' 80,000 euro biex jirtiraw il-liċenzja u n-nofs liħor se jimxi fuq parti waħda ta' triq l-ordinanza. Fi stqarrija tal-GRTU ntqal li dan ma kienx ikun possibbli li kieku ma sarux l-isforzi mill-entitajiet kollha kkonċernati b'laqgħat kontinwi ta' konsultazzjonijiet mal-Gvern. Il-GRTU u l-Komunità Kummerċjali rringrazzjaw lill-Ministru Chris Cardona s-sensitività li wera l-preokkupazzjonijiet kemm tas-sidien tal-ħwienet kif ukoll il-bejja tal-Monti. Iddeskrivew l-irwol tal-Ministeru bħala wieħed proattiv fil-kwistjoni fejn fl-aħħar fuq inizjattiva tiegħu sab soluzzjoni għal dawk kollha milquta mir-relokazzjoni tal-bejja tal-Monti. Dan b'tali mod li ġew mħarsa u salvagwardjati l-interessi ta' dawk kollha involuti. Ir-relokazzjoni se tkun qed iġġib magħha livelli ogħla fil-bankarelli tal-Monti kif ukoll fil-prodotti offruti u kull bejjeħ se jkun mitlub li jkollu l-armar tiegħu konformi ma' regolamenti u l-parametri stabbiliti. Gvernijiet nazzjonalisti kienu naqsu li jsolvu din il-kwistjoni u pruvaw jieħdu vantaġġ politiku meta qalu ma jaqblux li l-bejja jiġu relokati fi triq l-ordinanza. Dan għalkemm qabel l-elezzjoni wedduhom bil-miktub li kienu se jmorru f'din it-triq.